Il-ħadd l-1 ta' April fid-9:09 ta' bil-lejl Ryan Xwiereb kien għaddej mill-bypass ta' Birkirkara wara li bħal ħafna żgħażagħ tal-età tiegħu kien ser jirritorna lura d-dar wara ġurnata mal-ħbieb. Malli wasal fejn triq li tinqasam jew għal triq reġjonali jew għal taħt il-flyover li tagħti għal Ħamrun tilef il-kontroll tal-karozza. L-inċident mill-ewwel kien jidher wieħed serju. Ryan Xwiereb ta' 19-il sena mill-Ħamrun kien qiegħed f'kundizzjoni kritika ħafna u fil-periklu li jitlef ħajtu. Il-lejl ta' bejn il-ħadd u tnejn li għadda xejn ma kien faċli għall-familja tiegħu. Dan huwa Noel, Mr. Ryan. Għas kont qed nemmen li t-tifel ħanarġa naraħ. Kelli qalbi spiċċuta li narġa nieħdu miegħi id-dar. Imma llum għandi xaqdawl kbir milli għamlu miegħu it-tobba, illum għamilt qalb tal-jum. Illum hekk strħejt naqra mill-parti mill-inkwiet imma kell bambini x-xewqa l-kbar xewqa għandi li narġa naraħ fil-ground. Ryan Xwiereb huwa futballer promettenti ħafna meta kien iżgħar lab ukoll fil-Kampjonat Premier. Din ma kienx l-ewwel esperjenza ta' dan it-tip għal Mr. Ryan li wassal messaġġ imqanqal lil sewwieqa oħra żgħażagħ. Din l-esperjenza għaddejt minnha għal iżjed minn darba jiena għax 9 snin ilu tlift il-ħija l-istess b'da l-każ, imma nappella li jekk jista' jkun il-karozzi għal bżonn ġalquhom. Għax dina mix-xejn il-karozzi llum huma ħfief jiġru u jistgħu ħalluk fejn tkun. Waqt One Breakfast News il-kap tad-Dipartiment tal-Anestesija li taħtu taqa' l-ITU Dr. Joseph Zarpadami wassal dan il-messaġġ. Filli kulħadd ferħan kulħadd qed jgħix ħajja normali u f'daqqa waħda inċident li jitfa' membru tal-familja fil-periklu tal-mowt jew fil-periklu li jibqa' immankat tal-omlu. Jiġifieri jibqa' paralizzat, jibqa' kaboċċa. U sfortunatament hekk tmorru l-ITU llum issibu 4 min-nies minn 20 għandna 4 kisrin bit-traffic accident. Waqt l-istess programm, l-ex assistant komissarju tal-Pulizija Joseph Brinkat jappella li żgħażagħ biex jużaw baqqa l-enerġija illi jkollhom meta joħorġu jiddevertu. Naħseb l ħaġa li rridu nagħmlu huwa li jien ħireġ għandi l-enerġija għax għadni żgħir, però dik l-enerġija ħammur nuża b'mod responsabbli. Ħan iddeverti u ħanħu gost. Mela ħanuża dik l-enerġija li għandi mod responsabbli, mod li ma jkollix insofri l-konsegwenzi wara.